L-avukat tal-establishment nazzjonalista Andrew Borg Cardona, magħruf aħjar bħala Il-Boċċa, attakka lit-Times għax irrappurtat il-każ ta' Sara Bajjada, is-sieħba tal-kap nazzjonalista Alex Borg, wara li din inqabdet tikser il-liġi u s-suq mingħajr liċenzja u mingħajr polza tal-assigurazzjoni. L-erba' filgħodu fil-fatt, it-Times irrappurtat id-dikjarazzjoni li ppubblikat Bajjada nnifisha fuq il-midja soċjali tagħha fejn talbet apoloġija waqt li ammettiet li kienet ilha tikser il-liġi għal kważi xahrejn sħaħ. Dan għax qalet illi ma kellix ċans iġġeddidhom minħabba li kienet impenjata bil-kampanja tal-kap nazzjonalista fost oħrajn. Madankollu din l-istorja ta' ksur ta' liġi li tmiss mal-kamp nazzjonalista ma daqqiċ għal widnejn Il-Boċċa li fuq Facebook iżżufjetta bit-Times talli rrappurtat l-istorja. Konferma ta' double standards li adotta l-establishment nazzjonalista meta l-ksur ta' liġi imiss miegħu. Bajjada twaqfet it-3 filgħaxija waqt spezzjoni ta' rutina fit-toroq mill-forzi tal-ordni li kull ma jmur qed ikomplu jiżdiedu dan fl-istess jum li fih il-Parlament Malti kienet jiddebatti abbozz ta' liġi dwar aktar sigurtà fit-toroq. Sa dan it-tant taħt l-istorja tat-Times fuq il-midja soċjali ikkumentaw ukoll partitarji magħrufin ta' Adrian Delija li esprimew l-adab tagħhom għal dan l-iżvilupp. Fosthom kien hemm kanvażer magħrufa mill-kamp ta' Delija l-indirizzat lil Bajjada direttament u qaltilha brava kompli għamel ħsara lill-partit.